Nikola Vujkovic ta' 33 sena nżamm arrestat wara li l-bieraħ il-Pulizija tad-Distrett ta' Bormla u tar-Rapid Intervention Unit arrestawh wara li kien qed jiġi mfittex b'rabta ma' feriment waqt ġlieda li seħħet aktar kmieni din is-sena. L-aggressur tressaq il-qorti dal-għodu quddiem il-Maġistrat tal-Assa Dr. Giuseppe De Micoli fejn il-prosekuzzjoni spjegat li l-każ seħħ fi 17 ta' frar li għadda fi stabiliment fi triq ix-xatt Witte Line. F'din il-ġlieda l-akkużat weġġa' gravi raġel ta' 29 sena minn Witte Line u l-aggressur ta' nazzjonalità serba ħarab minn fuq il-post. Intqal ukoll kif fil-5 ta' Marzu l-imputat ġie arrestat madankollu u uża dokumenti u passaport fals u bekk inħeles mill-arrest. Wara investigazzjoni intensivi l-bieraħ il-Pulizija waslet l-informazzjoni li l-persuna mfittxija kienet qiegħda fi stabiliment fi triq ix-xatt il-gżira. Għal daqstant fuq il-post marru immedjatament uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit u malli r-raġel induna bil-preżenza tagħhom ipprova jaħrab. Madankollu waqt li kien qed jiġi arrestat beda jkun aggressiv fil-konfront tal-Pulizija u anke irreżista l-arrest. Konsegwenza ta' hekk erba' Pulizija sofrew xi ġrieħi u ngħataw l-assistenza medika fl-isptar Saturday, fejn aktar tard ġew iċ-ċertifikati li sofrew ġrieħi ħfief. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest u li ssir investigazzjoni minħabba li waqt l-arrest l-imputat spiċċa vittma għaliex seba' Pulizija daru mal-imputat u bekk kiser siegħu u safa ġrieħi gravi fidu l-leminija. Il-prosekuzzjoni oġġezzjona tal-ħelsien mill-arrest kif il-Pulizija damet 4 xhur tfittex lil l-imputat minħabba li kellu dokumenti foloz. Wara li l-qorti semet is-sottomissjonijiet miż-żewġ naħat hija ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba l-gravità tar-reat. Sirjan ta' 26 sena nata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie mixri li kkaġuna ġrieħi fuq żewġ persuni. Huwa tresaq il-qorti t'għawdex xi preseduta mill-Maġistrat Bridget Sultana għall-każ li seħħ nhar il-5 ta' Ġunju, meta f'argument huwa kkaġuna ġrieħi gravi lil Sirjan ieħor u ġrieħi ħfief fuq mara u raġel Pollakki. Huwa ġie mixri wkoll b'sewqan traskurat u li kiser il-paċi pubblika. Fil-qorti l-imputat wieġeb mhux ħati u nata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kondizzjonijiet.